Merħba mill-ġdid tal-programm News.mt. Illum ser insaqsikom fejn imur moħħkom f'liema lokalità jekk insaqsikom fejn kien l-ewwel mużew illi qatt kellu pajjiżna. Oħroġ il-għaġeb dan kien jinsab fl-inħawi fejn hemm il-Power Station tal-Marsa, post b'valur storiku kbir. Ejja naraw. Wara snin twal tixel lil Malta anke jekk ġieli bil-problemi, il-Power Station tal-Marsa ntfiet is-sena li għaddiet. Filwaqt li bir-raġun ħafna qed jiddiskutu kemm tiebet il-kwalità tal-arja fiż-żona skont studju tal-Università ta' Malta, akkademiċi u nies b'interess fil-Marsa qed jaraw is-sit tal-Power Station bħala lok fejn jimirħu l-idejat tagħhom. Jemmnu li dak tal-Power Station tal-Marsa huwa lok potenzjal enormi. Mhux biss minħabba l-kobor tiegħu, iżda wkoll minħabba l-post fejn qiegħed, imiss mal-baħar. M'hemmx idea waħda għal x'għandu jsir minn dan is-sit, għalkemm tkun xi tkun m'hemmx dubju li se tejjeb il-madwar li għal snin twal kien sors ta' duħan u trap iswed fl-arja. Għalkemm baqa' żmien għax wara ż-żarmar ikun hemm proċess twil biex il-post jinbidel, id-diskussjoni bdiet tant li fil-Power Station innifisha bis-swit il-famuż Boiler 8 ittella seminar dwar is-suġġett. Hemm aspetti differenti li semmew fosthom il-potenzjal storiku tal-post. Forsi dak li jkun iħares lejn il-Marsa biss lejn l-aspett industrijali. Fattur interessanti li ħareġ minn dan is-seminar kien li tħares fejn tħares fil-Marsa hawn wirt kulturali u storiku enormi. Għalkemm fl-aħħar snin setet kienet assoċjata mat-tniġġis, it-traffiku u l-immigranti biss, fuq l-olja tal-Ġiżwiti l-lokalità tal-Marsa għandha storja li tmur lura għal żmien l-Imperu Ruman u anke qabel. Inħarsu lejn żmien ir-Rumani, żmien li tulu l-baħar fil-Marsa kien jestendi ferm iktar. Perjodu li l-Marsa kienet iċ-ċentru tal-attività kummerċjali tal-Imperu Ruman. Teżisti l-ipotezi li bis-swit il-port kien hemm tempju Ruman. Dwar dan spjega Timmy Gambin mill-Università ta' Malta. Fil-Port il-Kbir kienet propju madwar il-Marsa, madwar iż-żona fejn qegħdin illum, madwar iż-żona tal-Power Station, instabu f'daljiet ta' ħafna u ħafna mħażen kbar enormi Rumani li daw kienu jinbnew f'postijiet strateġiċi madwar il-Mediterran kollu u li bażikament aħna Malta Rumana kienet parti minn netwerk li kienet tintuża netwerk marittima li kienet tintuża biex essenzjalment titma' lill-ċittadini Rumani. Ma' żminijiet bdew jinstabu iżjed f'dalijiet storiċi, fl-istess ħin li bdew jintilfu oħrajn. Dan kawża tal-bidliet li ħakkiema differenti u amministrazzjonijiet wettqu fiż-żona. Figura assoċjata sew mal-Marsa dik ta' Gian Frangisca Bela li kellu villa fil-post fejn illum hemm il-Power Station. Però mhux biss, il-villa servit tal-ewwel mużew tal-arkeoloġija f'pajjiżna. Kien hawn fejn pajjiżna kellu l-ewwel kollezzjoni nazzjonali f'post li fil-miftuħ wieħed seta' jirriċerka. Għalkemm f'dalijiet tal-villa ma fadalx, il-Professur Ruben Grima jemmen li l-kunċett tal-villa jista' jkun espost. Però, kif għadna kemm konna din ngħidu, tant għandna dokumentazzjoni u partijiet mill-kollezzjoni li għadhom hemmhekk illum li b'mod virtwali dan għadu spazju li hu importanti għal kull Malti u Maltija li nistgħu jekk nużaw l-immaġinazzjoni b'xi mod infakruh f'dan l-ispazju. Il-villa servit ta' bażi għal ħolqien ta' kollezzjoni ta' wirt kulturali, offrit spazju ta' ġnien fejn wieħed jista' jirriċerka kif ukoll punt li ħoloq kuxjenza dwar il-wirt storiku ta' pajjiżna. Issa li ntfiet il-Power Station, il-Professur Gambin jemmen li dan hu l-mument opportun biex il-Marsa tieħu d-destin f'idejha. Mela, illum il-fatt li intfiet il-Power Station qed jagħti ċans mhux biss lill-awtoritajiet imma anke nies bħall-studenti li hawn illum fis-semina mill-Università ta' Malta biex nibdew naħsbu x'tip ta' futur hemm mal-Marsa. Jiena naħseb li hemm futur industrijali imma hemm futur ukoll fejn jista' jsir ċentru ta' edukazzjoni li għandu x'jaqsam forsi mal-industrija, mal-inġiniera, eċetera. Hemm aspett ieħor li mhux ta' min wieħed jinjora.
Min jaf kemm il-darba smajna bit-terminu wirt storiku, però xi ngħidu dwar it-terminu wirt industrijali. Ftit passi bogħod eżattament hawn l-impjant numru 8 dak li xi darba dawwal lil Malta. Is-sena li għaddiet dan l-impjant intefa'. Tħares lejh biss illum għandu ħafna xi jirrakkonta. Meta wieħed jitkellem dwar wirt industrijali ma jkunx qed jirreferi biss għall-aspett tanġibbli. Hemm ukoll ir-rakkonti u l-esperjenzi ta' nies li ħadmu qrib makkinarji li kienu essenzjali għall-iżvilupp ta' pajjiż. Fl-isfond tal-impjant numru 8 fil-Power Station tal-Marsa, bosta kienu dawk intervjenow u rimarkaw l-importanza li dan ikun preservat. Ħafna jistgħu jħarsu lejh bħala xi ħaġa tal-passat li ma ċanna bżonn. Min-naħa l-oħra, inġinier jitaxxa iħares lejn makkinarju ta' dan it-tip, jara kif jaħdem u l-ħoss li joħroġ minnu aktar milli kif tidher il-magna, kif stqarr il-professur Robert Ghirlando mill-Università ta' Malta. Le, aħna min-naħa tagħna ħanitkellem jien personali, jiġifieri kieku nixtieq nara t-terbajn ħol ma tiżarmax. Għax min-naħa bħala inġinier nara xi ħaġa sabiħa ħafna. Fil-fatt tista' issuġġerejt jien pereżempju li ssir xi art gallery. Nimmaġina li ma tistax tibqa' tuża bħala power station imma tista' forsi tintuża xi ħaġa oħra. Ftit huma dawk li jikkunsidraw jożżu xi magna jew xi għodda, però l-memorja li jġorru hija kbira. Ngħixu fi żminijiet li makkinarji kompjuterizzati qed jieħdu post makkinarji antiki, b'konsegwenza li jingħataw il-ġemp. Però jkun ta' għajb jekk l-istorja tintilef għal kollox. Ħolqitilna kemm ħolqitilna problemi, il-Power Station tal-Marsa kienet għodda importanti fl-iżvilupp ta' pajjiżna tul is-snin u kulħadd jaqbel li l-bżonn tagħha spiċċa ħarġet ċara l-opportunitajiet li joffri s-sit u dak li hemm fuqu. Id-dibattitu ta' x'se jiġri jista' jkun interessanti, ferm iktar minn meta tkellimna biss fuq it-trap iswed li kien joħroġ miċ-ċumnija. L-oppożizzjoni għandha rwol importantissimu li tikkritika ħidmet il-gvern b'mod kostruttiv, b'mod li wassal sabiex jinħoloq aktar ġid tal-pajjiżna. Iżda dan sfortunatament mhux qiegħed iseħħ mhux tal-jekk talli saħansitra f'ħafna ċirkostanzi qiegħda ssir ħsara lill-isem pajjiżna barra minn xtutna. Din hija t-tieni tema tal-programm tagħna illejla. Ora, restiamo comunque nell'ambito del Parlamento Europeo perché abbiamo al telefono con noi David Casa, appunto Partito Nazionalista di Malta, in questo caso. Giornale francese, offerta speciale, diventa maltese, scandalo Malta, 650.000 euro per farsi il passaporto europeo. Malta ha una magnet calamita per la mafia, sono delle notizie che non sono per niente buone. Id-29 ta' frar 2016 fid-Dar Ċentrali jiltaqa' l-grupp ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista u jiftiem fuq 10 punti. Wieħed minnhom hu l-ħsara li tista' ssir lill-Gvern jekk tinkiseb xi kundanna minn barra minn Malta. Dawk madwar il-mejda, fosthom Simon Busuttil, Beppe Fenek Adami u Tonio Fenek huma konxji tal-impatt li xi ħaġa jista' jkollha fuq pajjiżna. Iżda sakemm issir ħsara lill-Gvern ma jimpurtax jiġri lill-pajjiż. Però din mhix xi ħaġa li bdiet issa. L-ewwel 3 snin ta' Busuttil fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kienu ddominati minn episodji fejn ipprova jagħmel ħsara lil pajjiżna barra minn xtutna. L-aktar każ riċenti kien dak marbut mal-Panama Papers. B'Daphne Caruana Galizia tikteb artikli kontra Malta għall-EU Observer fejn saħansitra sostniet li l-Gvern qed jiġġieled biex jgħix. Da minkejja l-maġġoranza b'saħħitha fil-Parlament. Iżda dak ta' Caruana Galizia ma kienx każ iżolat. F'dak tal-Panama, David Casa kien l-uniku membru parlamentari Ewropew li mar jitkellem kontra pajjiżu fejn malajr fakruh fil-Kummissarju Ewropew Canete. Grazzi, Sur President. Rispetta ħafna l-Onorevoli Prella, naf li huwa politiku onest u integru u naqbel miegħu meta jgħid li għandu jkollna tolleranza zero għal dawk kollha involuti f'dan l-iskandlu. Però nixtieq nkun naf is-Sur Pittella issa kif ħajaddi mill-kliem għal fatti. Għandek gvern wieħed involut Ewropew, ta' pajjiż Ewropew fl-Unjoni Ewropea. Għandek Ministru ta' Gvern Ewropew u għandek ix-xef ta' kabinet ta' Prim Ministru ta' pajjiż Ewropew. Naf li daw u jaf ukoll ġej minn Partit Soċjalista, però għandna nkunu f'dan il-Parlament mhux iktar nħarsu lejn il-partiti ma lejn dak li hu sewwa, lejn dak li jagħmel ġieħ liċ-ċittadini Ewropej.
Guardi, io non faccio discriminazioni, non faccio sconti, non ho parlato di cagnette, perché il problema non è strumentalizzare queste questioni a fini politici, ma fare chiarezza. La si faccia ovunque, la mia posizione è che la chiarezza debba essere fatta ovunque. Kif kulħadd jaf dan ma kienx l-unika każ fejn fi Brussell sar sforz biex isem Malta jiżżeblaħ ħalli Busuttil jipprova jirbaħ punt politiku. Ġara l-istess fl-2013 meta tħabbar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Simon Busuttil kien mar fuq il-programm Ballaro li jxandar fuq stazzjon Taljan. Dan biex jikkritika l-programm ta' ċittadinanza b'investiment għax il-kritika mhux kapaċi jagħmilha hawn biss. Giornale francese, offerta speciale. Diventa maltese, scandalo Malta, 650.000 euro per farsi il passaporto europeo. Malta ha una magnet calamita per la mafia, sono delle notizie che non sono per niente buone. L-Europarlamentari nazzjonalisti wkoll ippruvaw iwaqfu dan il-programm li llum jamministraw nazzjonalisti magħrufa. Fost oħrajn billi fil-Parlament Ewropew tresqet ir-reżoluzzjoni mill-Partit tal-Popolari Ewropew li kienet tiffoka fuq il-programm ta' ċittadinanza ta' pajjiżna. Vot instigat mill-Europarlamentari nazzjonalisti kien kontra Malta. Għax jekk kien hemm kelma fil-Partit Nazzjonalista li żammew magħha kienet dik li jitkellmu kontra Malta barra minn xtutna. U aħna għandna dritt illi wkoll immorru f'kull rokna illi tina l-Unjoni Ewropea biex iva nwafqu dal-proġett. Jiena ħanerġa' nkun iddikjara traditur tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'kull rokna li toffrili l-Ewropa. Riċentement il-Partit Nazzjonalista uża lil Roberta Metsola biex jerġa' jipprova jqajjem il-kwistjoni ċittadinanza b'investiment u minflok kundanna lil Malta fil-Parlament Ewropew ħarġet b'mod ċar li l-programm Malti huwa l-uniku wieħed approvat fl-Unjoni Ewropea. Iżda dan ġalna nirrealizzaw affarijiet oħra. Ftit wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew il-Partit Nazzjonalista kien qal kemm il-darba li ma jistax jifhem għalfejn f'ċertu kumitati hemm iktar minn membru parlamentari Ewropew wieħed. Riedu li huma ikunu waħedhom fuq ċertu kumitati. U llum meta qegħdin naraw x'qed jiġri u anke bl-attentat li sar dwar il-ħtieġa li jittellaq fuq l-aġenda propju dan is-suġġett fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili qed joħroġ bl-aktar mod ċar x'inhi l-intenzjoni tal-Partit Nazzjonalista meta rrid li jkollu l-membri parlamentari tiegħu biss f'ċertu kumitati. Rrid li tgħaddi tiegħu u li jkun l-unika vuċi li jista' jitkellem dwar pajjiżna propju f'dawn il-kumitati bil-ħsieb ma jkunx li jagħmlu ġid lil pajjiżna ma bil-kontra. Il-pjan tal-enerġija ra wkoll l-oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Il-Gvern qed jaħdem biex f'Dellimara jibni power station taħdem bil-gass minflok heavy fuel oil, l-aktar żejt li jinniġġes. Permezz tal-impjant tal-enerġija, il-poplu ta' Marsa Xlokk u l-Inħawi ser ikollhom arja aktar nadifa fil-waqt li l-familji Maltin u n-negozji jibbenefikaw minn kontijiet orħos. Iżda Simon Busuttil ma jridx, hawn ukoll għażel li jmur Brussell biex jipprova jwaqqaf dan il-proġett. F'Lulju li għadda l-Oppożizzjoni tefgħet dubji fuq ix-xiri b'rabta mal-akkwist tal-Power Station il-ġdida ta' Dellimara u marret għand il-Kummissjoni Ewropea biex tinvestiga. Iżda l-Kummissjoni Ewropea għamlitilu ċara li kollox kien skont ir-regoli, bħalma qaltlu hekk ukoll fil-każ tal-ħruġ tal-viża lill-Alġerini. Bil-fatti f'idea l-Kummissjoni wieġbet li ma sabet xejn ħażin u li kull stat membru huwa responsabbli li jeżamina kull applikazzjoni għal viża u jivverifika li min qed japplika jissodisfa l-kundizzjonijiet meħtieġa. Għal darb'oħra, l-allegazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista sfaw fix-xejn. L-Alġerini, kemm intom ma investigatx il-korruzzjoni jew possibilità ta' irregolaritajiet. Kemm intom iċċekkja sew il-Kummissjoni. Qalet il-Kummissjoni. U ħatajt li jien fuq l-Unjoni Ewropea naf x'investigat il-Kommissjoni għandek. Qalet li m'hemm xejn irregola. Intom kredibbli. Tal-liġi tal-Unjoni fuq tal-Power Station. Għalkemm seta' kien hemm aktar suċċess fil-każ ta' Tonja Bela li meta mar biex jiffaċċja l-grilling bħala nominat tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri sab jistennew membri tal-Parlament Ewropew li bbażaw l-argumenti tagħhom fuq kampanji tal-Partit Nazzjonalista. Kombinazzjoni dwar dan kien tressaq fajl anonimu. Bħal dawn il-każi hemm oħrajn, uħud li għadna ma nafux bihom. Filwaqt li fil-ġejjieni nistennew iktar x'differenza mill-attitudni ta' Joseph Muscat meta kien kap tal-Oppożizzjoni li dejjem fehem li l-ħsara li għamel lil pajjiż jista' jsiba ma' wiċċu meta jkun Prim Ministru.
Iżda mhux l-istess Busuttil li jrid ikun Prim Ministru llum qabel għada u jaħseb li dan jista' jagħmlu akkosta kollox, inkluż li jħammeġ isem Malta. Bi pjaċir ngħidu illi bdejna il-countdown ftit fadal sabiex inħabbru l-proġett il-ġdid illi fuqu qiegħed jaħdem l-waqfin One News. Intant infakarkom illi dan il-programm tistgħu issibuh fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube u għandna paġna fuq Facebook, paġna illi nitolbukom tagħmlula like u tixxerjawha ma' sħabkom ukoll. Grazzi tal-li kontu magħna il-kumplament tas-serata tajba.